Tkompli tiżdied il-lista ta' fallimenti mill-amministrazzjoni Laburista e kif din il-ġimgħa fil-ħabs kien hemm mewta oħra kawża tan-negliġenza u l-inkompetenza tad-direttur tal-ħabs Alex Dalli u l-Ministru Byron Camilleri. Din l-aħħar mewta fil-ħabs ġabet magħha diversi reazzjonijiet fosthom ta' Ruben Attard li jinġabar fil-protesta siekta quddiem il-Parlament kontra l-inġustizzji fil-ħabs ta' Kordin. L-idea ta' ħabs taqa' imma jsir post ta' riabilitazzjoni. Aħna rridu nammettu l-fatt li kull bniedem għandu l-possibilità illi jitjieb, illi jisra aħjar, jirrintegra. Jekk aħna ma nibdewx minn dak il-punt fejn nemnu li l-bniedem jista' jinbidel, allura wasalna fi stat kalsifikat. Fl-aħħar jiem Net News vela diversi atti inaċċettabbli li qed iseħħu fil-ħabs, fosthom id-direttur Alex Dalli li allegatament qed jiġri fil-kuruturi tal-ħabs armat b'rivolver u jqatta l-ġurnata jispara bl-ergan fuq il-ħamiem u twieqi tal-priġunieri. Minnaħa l-oħra il-Ministru Byron Camilleri kif qal il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Intern Beppe Fenekadami u tant maqtuħ mir-realtà li m'għandux idea x'inhu jiġri fil-ħabs li jaqa' taħt ir-responsabilità politika tiegħu.